Is-sena li għaddiet Infrastruttura Malta għamlet mit-triq rurali b'investiment ta' 12 miljun u nofs euro. Ħabbar dan il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borg f'konferenza tal-aħbarijiet f'Dellimara, żona li fija sar investiment kbir ta' toroq rurali. Ian Borg qal kif dawn it-toroq saru wkoll 41 km ta' servizzi. Il-Ministru Borg qal kif fl-aħħar 3 snin sa mit-twaqqif ta' Infrastruttura Malta saru 330 triq rurali fi 30 lokalitajiet u fl-ewwel xahar u nofs ta' din is-sena diġà saru 22 triq rurali. Il-Ministru Borg spjega li dawn it-toroq huma importanti għal diversi raġunijiet fosthom aċċess aħjar għal bdiewa u r-raħħala u kif ukoll aċċess aħjar għal pubbliku sabiex igawdi ż-żoni naturali ta' rikreazzjoni. Toroq rurali huma kruċjali ħafna minnhom jaqtaw traffiku minn toroq arterjali bejn lokalità oħra. Uħud ukoll huma kruċjali għall-għejxien tar-raħala u tal-bdiewa li jgħixu u jaħdmu f'dawn iż-żoni. Ħafna drabi dawn kienu mitluqin. Fil-fatt għamilna biss mit-triq. Biss mit-triq is-sena li għaddiet u 330 fit snin li jenna naħdmu bħala Infrastructure Malta. Dan ifisser kemm kien hemm il-bżonn. Il-Kunsill qatt ma kellhom il-flus biex jagħmlu t-toroq ta' ġo nofs ir-raħal u ġo nofs il-belt taħseb wara kemm jagħmlu t-toroq barra ir-raħal tagħhom. U allura dinja impenn il-Gvern Laburista daħal għalih. Ġi spjegat kif sa issa fit-toroq rurali kollha li saru dejjem intuża l-asfalt u l-konkos. Madankollu Infrastruttura Malta qed tesplora possibilitajiet ġodda ta' materjali aktar sostenibbli u li jmorru id fit aħjar ma' żoni naturali. Il-Ministru Borg spjega li t-toroq rurali kollha matul is-sena li għaddiet b'total ta' 37 km saru b'tali mod li l-qlib tal-ilma qed jiġi diraġut lejn il-ġibjuni tal-bdiewa u dan biex tiġi mħarsa aħjar is-sostenibilità.